Natikom merħba l-programm News.mt din il-ġimgħa fl-aħbarijiet rajna kif għall-ewwel darba f'Malta ġiet ippubblikata riċerka dwar is-sodisfazzjon tal-klijenti meta jattendu għal screening ta' sider bħala parti minn National Breast Screening Programme. Iltqajna ma' Danika Marmara li hija waħda mir-riċerkaturi illi wettqu l-istudju meta l-programm kien għadu fl-ewwel ċiklu tiegħu. Ta' min jgħid li l-programm issa wasal fit-tieni ċiklu tiegħu, però ir-riċerka tkompli għaddejja. Fost oħrajn l-istess Danika Marmara qiegħda tistudja dwar għalfejn ċertu persentaġġ ta' nisa ma jattendux għall-screening. Insegwu d-dettalji. Kważi 69% tan-nisa li attendew programm ta' screening ta' sider jemnu li s-servizz kien eċċellenti minn kull lat, mill-appuntament sakemm ħassewhom trattati tajjeb u l-programm b'mod ġenerali. 31% oħra jemnu li s-servizz kien tajjeb. Dan ifisser li għal 100% tan-nisa is-servizz kien jew tajjeb jew eċċellenti. Sħarriġ ta' Danika Marmara, Judy Curtis u Vincent Marmara evalwa l-esperjenza ta' mijiet ta' nisa li jattendew għall-screening fl-ewwel rollout. Din hija l-ewwel riċerka pubblikata dwar is-sodisfazzjon tal-klijenti minn meta beda jsir screening minn National Breast Screening Programme, jiġifieri 7 snin ilu. Qabel tnieda l-programm, studji kienu juru diskrepanzi kbar fis-sodisfazzjon tal-klijenti skont fejn kienu għamlu mammogram. Livelli għolja ta' sodisfazzjon ifisser li min jattendi aktar jirrakkomanda s-servizz lil ħaddieħor. U dawk li ma joħorġux sodisfatti aktarx ma jattendux meta jkunu msejħa għal appuntamenti oħra. Attendenza kruċjali meta tqis li l-kanċer tas-sider huwa l-aktar kanċer komuni fost in-nisa. b'425,000 każ ġdid ikun rapportat kull sena fl-Ewropa. Il-kanċer tas-sider huwa l-aktar tip ta' kanċer qattil fost nisa Maltin. Fl-aħħar 10 snin, 280 mara nstabila kanċer fis-sider kull sena f'Malta u Għawdex. Permezz tal-Breast Screening Programme, nisa li twildu bejn l-1950 u l-1959 kienu mistiedna jagħmlu mammogram għall-ewwel round ta' screening. Fil-preżent il-programm temm l-ewwel ċiklu u issa qed ikunu mistiedna nisa ta' 65 sena bħala parti mit-tieni ċiklu. Danika Marmara spjegat kif wettqet l-istudju fuq l-ewwel round ta' screening. Bażikament dan sar studju fl-ewwel ċiklu tal-screening program, iġifieri kien hemm nisa ta' bejn il-50 u 60. Bażikament ħadd cohort, voldiri sample ta' dan ikun sample reprezentattiv u sample kien ta' 380 mara illi kellimthom kemm over the phone u anke għamiltilhom interview. Biex seta' jitkejjel il-livell ta' sodisfazzjon għall-screening ta' sider intużaw 5 tipi ta' kejl. Kemm l-screening kien aċċessibbli għalihom, kemm kien effiċenti il-perċezzjoni tagħhom tal-screening. Dawn huma kollha affarijiet psikoloġiċi li l-marra tkun għaddejja minnhom qabel ma tmur għat-test. Aspett ieħor li bih in-nisa kejlu l-livell ta' sodisfazzjon tagħhom kien l-ammont ta' support li jingħataw. Kemm bl-informazzjoni qabel ma jmorru għat-test u kemm waqt it-test. Jiġifieri huma waqt it-test ħajjintaqgħu ma' mara oħra li ħadd tkun qed tagħmilhom il-mammogram u l-ħin ma jdumx iktar minn 10 minuti it-test. Imma f'dawk l-10 minuti il-mara tiġi with a baggage. Jiġifieri tiġi bl-ansjetà li tkun kemm xejn għolja, tiġi wkoll b'xi problemi tad-dar u dak l-10 minuti ikunu l-10 minuti li qed tagħmel it-test imma fl-istess ħin in-nisa jridu dak is-supportive care. Imbagħad jidħol kemm aċċettaw il-proċess ta' screening. Jiġifieri inti ħatmur ħajkollok mammogram u daqsxejn skomdu jista' jkun ikollok uġigħ. Dawn kienu l-fatturi li semmew in-nisa stess min jeddhom meta kienu interrogati dwar il-livell ta' sodisfazzjon tagħhom. Fatt li forsi mhux ovvju mal-ewwel u li l-livell ta' sodisfazzjon huwa relatat ma' kemm nisa jispiċċaw jitilfu l-battalja kontra l-kanċer. Il-bażi tal-ewwel ċiklu ta' programm bħal dan irid ikun riċerkat b'mod xjentifiku illi aħna nanalizzaw dawn il-fatturi, dawn l-aspetti kollha biex in-nisa jerġgħu jattendulek u inti tilqa' u inti bażikament you detect cancer early.
Mill-istudju ħareġ li l-maġġoranza tan-nisa li attendew għall-screening kienu ħerqana li jerġgħu jattendu u jirrakkomandaw is-servizz lil ħaddieħor. 95.5% tal-klijenti qalu li kienu sodisfatti ħafna bl-appuntament li sarilhom. Ftit aktar minn 99% kienu sodisfatti bil-mod li bih ġew trattati. Iżda minoranza ta' kważi 30% kellhom diffikultà jaċċessaw il-unit li jinsab l-Ascaris War fil-Belt Valletta. Dan wassal biex dawk intervistati jitkellmu dwar livell inqas ta' sodisfazzjon mis-servizz offrut. Dawk li sabu l-mammogram skomda għalu wkoll li kkaġunatilhom uġieħ u dan affettwa jekk isux is-servizz tajjeb jew inkella le. Aktar minn nofs il-parteċipanti, ġifieri ftit aktar minn 56% esperjenzaw ansjetà qabel il-mammogram. 92% ħassewhom ansjużi meta kienu majta mill-ġdid tal-aktar stħarriġ wara li sarit-ilhom mammogram. Fatturi psikoloġiċi huma parti mir-raġuni għalfejn riċerkaturi mhux qed jifqu jfittxu l-eċċellenza minkejja li n-nisa kollha raw is-servizz tajjeb jew eċċellenti. Vera nistgħu ngħidu isma' ir-rata hija eċċellenti u tajba. Imma għalfejn hemm ċertu nisa li jirrejtjaw il-persentaġġ inqas minn ħaddieħor u jitlu dawn il-fatturi psikoloġiċi, forsi demografiċi wkoll ta' minn fejn ġejjin. U anka l-età tagħmel differenza. Dawk in-nisa li kienu ikbar fl-età, dawk li kellhom 59 u 60 sena, kellhom inqas sodisfazzjon minn dawk li kienu iżgħar fl-età. Ġew iktar b'ansjetà, jiġifieri kellhom bżonn iktar informazzjoni, ħafna minnhom ma kienu l-ewwel nisa li ġew skrinjati fil-programm, allura kien hemm forsi ċertu informazzjoni mhux available għalihom. Allura l-età tagħmel differenza wkoll. Il-preżenza femminili tajn fit-test tal-mammogram. 68% tan-nisa kieku sabu raġel ma jattendux. Danika temmen li minkejja rata għolja ħafna ta' sodisfazzjon hemm aktar xi jsir. Iktar faċli għalina illi ngħidu isma' high satisfaction rate and that's it. Ir-riċerka turina li hemm affarijiet li jistgħu jiġu tranġati jew nistgħu ntejbu s-servizz. Pereżempju, jekk aħna kellna persentaġġ li ħassew ħafna uġieħ, mela jista' jkun li waqt il-proċess irridu forsi nitkellmu iktar magħhom u nippreparawhom. Dan iwassal għal inqas uġieħ u aktar attendenza. Danika fakritna li kelma ġib lill-oħra u rakkont negattiv tal-esperjenza ta' screening jaf jiskoraġixxi persuna oħra milli tattendi. Fi żmien meta kienet qed twettaq l-istudju, Danika sabet li 55% ta' dawk li ġew majta attendew għal breast screening. Il-kumplament ma attendewx għal raġunijiet vari, raġunijiet li Danika qiegħda tidħol fihom fi studju separat u raġunijiet li bis-saħħa ta' riċerka u rieda tajba jistgħu u qegħdin jonqsu. News.mt illum se joħodna lura fi żmien, preċiżament fi snin 50 u 60, u se mmorru fi triq fejn il-flus u d-divertiment ma kinux problema. Se mmorru fi triq fejn il-ħajja kienet deskritta bħala ħolma illi ma tintemm qatt. Forsi ndunajtu dwar fejn qegħdin nitkellmu. Infatti qed nitkellmu dwar strada stretta il-Belt Valletta. Il-kollega tagħna Paula Kawki daret bib ta' din it-triq flimkien ma' awtur ta' ktieb dwar it-triq, George Cini. Hit that jive jack, put it in your pocket, I get back. Going downtown to see my girl and ain't got time, shake your hand. Hit that jive jack, put it in your pocket. Tessie Shield, Giusy tal-Kajro, Eddie Ladmo, Wally Sheed, Gianni Signorina. Illum il-ġurnata dawn l-ismijiet forsi ma jfissru xejn, iżda fi żmienhom dawn kienu il-protagonisti tal-qalba tad-divertiment f'pajjiżna. Il-protagonisti ta' Strada Stretta. Hit that jive jack, put it in your pocket till I get back. Triq li għalkemm illum il-ġurnata terġa' tingħata l-ħajja żgur li ma tħabbatix ma' l-attività li kien hemm fiha fil-ħamsinijiet u s-sittinijiet. Ir-rakkonti ta' dawn il-protagonisti huma miġbura f'żewġ kodba tal-awtur George Cini bl-isem ta' Strada Stretta li jieħu lil qarrej lura fil-ħajja ta' dak iż-żmien. Fodwa kwieta fejn bil-kemm rajna ruħ, Cini prova jiddiskrivilna dak li kont tara kieku ddawwar l-arloġġ lura għal dak iż-żmien. Din il-kantunera qed naraw ġifieri kantunera Strada Stretta ma' triq teatru ma' sala teatru kienet l-iktar biċċa popolari peress li it-taxi drivers u tal-karrozzini kienu jwasluhom saw
l-Baħrejn u jgħidulhom this is the gut u jaqbdu jduru. Kien hawn bars popolarissimi, però kif tara aktar tard, il-bars kienu żgħar ħafna, ġifieri kmamar żgħar, u l-idea kienet li jkollok il-barmaid u l-barmaid ix-xogħol tagħha kien li tħajjar il-ġil kemm jista' jkun iħallsula drinks. Minn kull drink li kienet ħajjar il-Baħrin jordnaw, il-mara kienet tieħu parti mill-prezz magħruf bħala il-landa. Għalhekk mara meqjusa bħala tajba biex iġġiel ħafna rġiel jixtrula drinks seta' tagħżel li minn flok paga titħallas persentaġġ minn kull drink li jinxtara. B'hekk kienet tagħmel iktar flus. Barmaid medja kienet taqla 10 liri fix-xahar, paga ferm aħjar minn dik ta' skrivana u bil-wis ola minn dik ta' seftura. Dik il-paga tagħha kienet li raw nofs fil-ġimgħa. Hawnhekk ta' xejn pereżempju li kienet barmaid, għadlu konna naqla 30-40 lira kuljum. Sa timmaġna dik taqla lira u nofs fil-ġimgħa u dik taqla 30. Warajt trid tkun mara taf tmur man-nies ukoll għal sena ħelu tkun sabiħa idealment. Biżmien l-organizzazzjoni ta' dawn il-postijiet ta' divertiment irfinat. Pawlu li kien jagħmel kien jiftaħ bib warajna għax dak għat-tfajliet Maltin kien jitlgħu jisfnu. U dawk fit-8 id-disa rridu jitilqu. Allura dawk jitilqu jalaq dal-bib ta' warajna u jiftaħ ta' setta biex jitilgħu il-Baħrejn. Vini Vella kien idoq hemmhekk, pero kien għalli tfajliet ma stawx jitlaw nisa jagħmlu l-landi hemmhekk għand Pawlu le. Iżda milli jidher ma kinux li sbaħ nisa li jaqilgħu l-iktar lanet. Fi Strada Stretta il-maħna lil Ġużi tal-Kajro, wieħed mill-protagonisti oriġinali ta' Strada Stretta u probabbli l-unika wieħed li għadu jgħix fit-triq sal-lum il-ġurnata. Jena n-nis kienu jipproparawni ħafna li kont li żgħar ukoll. Kont tajjeb għad-drinks. Ġużi ftaħar magħna kif kien jilbes samara u milli jidher fi żmienu kien mara sabiħa ħafna. Kont nagħmel is-shows u. Libes samara? Nistfen inkanta s-sallaħem marru ukoll. Kont tajjeb ħafna għal dawk l-affarijiet. Number 1 kon. U xi ftit tal-pika ma kienx tonqos. Bħali gejs kienu jgħidu għalija għax wieħed minnhom kont ħanaqbad tintih. Kien qal jiena nsarraf 500 drink jiġu 50 pounds. So 50. U kien jagħmel 12, kien jgħid li qed nisraqlu l-landi. Jidher li l-Maltin minn dejjem kellhom sens tajjeb ta' kif tisloħ lira u minn daqshekk ma stennewx il-bajtra ta' afħalhom. Realizzaw li pereżempju jixxu d-diski mela kien hawn wieħed ibiħ id-diski, kien hawn min ibiħ il-bizzilla, kien hawn min ipinġi jagħmel it-tatużi ġifieri, kellek ħanut tal-kodba. Kien hawn 3 jew 4 barbiera għaxu l-leħja. Minkiel il-Baħrin setgħu jieklu fil-barracks jew fuq il-vapur kienet taqalhom żaqqhom mal-borma Maltija u ma setax jonqos li l-Maltin jipprovdu għal dan ukoll. Dak iż-żmien fi Strada Stretta kien hemm il-Malata li kienu jissupplixxu il-ħobs u l-kejkijiet lin-Navy Ingliża. Tony Buġejja Malata qalli li missieru jgħid li meta kien żgħir kien jinżlu x-xatt u l-ammiral kien ħallasom bil-liri ta' deb. Ġifieri dawn kienu nies tas-sena dolċiera, u mbagħad fil-gwerra kienu komplew ma nix ngħidu pereżempju għalli konna nagħmlu ravjul, però peress fil-gwerra kien hemm in-nuqqas. Kienu jiddubbaw xi ġbejniet minn Għawdex u jżidulhom il-patata max magħhom biex jimlew. Fil-ħamsinijiet in-Navy Ingliża tagħti dritt tal-Baħrin li jorqdu l-art. Għalhekk il-Maltin bdew joffru s-servizz tal-lukanda fi Strada Stretta stess. Allura dan hemm ħafna kmamar kbar ġo fiha din għatawhom ishom sections kollha u poġġew ishom bunk beds fuq xulxin u ħdej xulxin. Kienu jqogħdu design ruħ, ġifieri kienet xelin kuljum, ishomlok xelin kuljum għandu design xelin dan. Hemm li kienu flus dak iż-żmien. Issa kien hemm il-lodging house, kienu jlestulek tej jekk trid filgħodu jew luminata u jiblakkawlek iż-żarbun u mbagħad forsi tihom xi ħaġa.
kien jagħmilha kien joqgħod attent li jqajmek fil-ħin. George Cheney stqar li wara r-riċerka u l-intervisti kollha li jagħmel għall-ktieb tiegħu jista' jgħid fiċ-ċert li l-istejjer issibhom biss fir-rakkonti tal-protagonisti. Kienet dinja oħra totalment laqqas tista' tispjegah. Kien hemm inqal li isma' dawn huma survivors dan-nies. U kien hemm inqal li wkoll il-ħajja hekk taf kif kienet isa film ma jispiċċa qatt. Jiġifieri bda l-baħrin kollha niżlin, il-flus dejjem għaddejjin u kif jgħidulek dan nies ħafna drabi ma kienux jibżgħu għall-flus għax kienu jaħsbu li lajt 100 llum, lajt 50 illum u għadda naqla 50 oħra. Jiġifieri ħadd qatt ma basar li di xi darba ħadd tispiċċa. Pasta ġgant il-qoddim f'dak li huma snin, nafu li llum il-ġurnata ħafna minnkom issegwu dak li jkun qed jiġri minn fuq Facebook. Għalhekk li aħna għandna paġna Facebook li kontinwament naġġornaw. Il-programmi kollha mxandra sissa tistgħu issibuhom ukoll fuq YouTube. Grazzi li kontu magħna, insellmkom.